Alleluia, Alleluia. Ġesu Kristu, ix-xut fidejl, il-kbir fost il-mejtin, ħabna u ħalna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Wara li ħaslilhom saqajhom, Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Tassew ngħidilkom li l-sejr mhuwiex aqwa minn sidu u anqas il-messaġġier ma huwa aqwa minn min jibagħtu. Jekk dawn il-ħwejjeġ tafuhom, ħenjin intom jekk tagħmluhom. Jien minix ngħid għalikom ilkoll, għax jiena naf x'nies għażilt, imma għadna jseħħ l-Iskrittura li tgħid: minkiel il-ħobs miegħi tani bis-sieq. Dan qiegħed ngħidu minn issa qabel ma jiġri, biex meta jiġri temnu li jiena hu. Tassew ngħidilkom, min jilqa' lil min bagħti ikun jilqa' lili, u min jilqa' lili ikun jilqa' lil dak li bagħtni. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. X'qalilna dolodu il-mulej. Verament għandna li xinkunu grati, għax il-mulej ikellimna. U il-mulej jenna nimxu fit-triq tal-ħajja bis-serenità, b'fiduċja u anke b'ferħ. Il-mulej jrida nkunu nies mhux b'geddhom twil, imma nies li fuq fomna tidher is-serenità, tidher il-kalma, tidher il-paċi tiegħu. U wieħed mis-sigreti biex jiena u int ikollna l-paċi tiegħu tafu x'inhi eżies. Dak li qalilna l-mulej. L-sir mhuwiex akbar minn sidu. Il-messaġġier mhuwiex akbar minn bimbatu. Ħafna drabi dan hu li jfixkilna fil-ħajja. Li nibdew naraw minnu l-ewwel, minnu t-tieni u minnu l-aħħar. Ninħarsu lejn id-differenzi tagħna, lejn forsi l-kapaċitajiet. Quddiem il-mulej le. Infatti il-mulej Ġesu llum qalilna, jekk dawn il-ħwejjeġ intom tafuhom, mhux sempliċement tafuhom, imma tkunu ħejjin jekk intom tagħmluhom. Ma ninsewx li dan il-kliem Ġesu jgħidu lid-dixxiepli tiegħu wara li hu ikun ħaslilhom saqajhom. Xi ħaġa li forsi konna tlifnija, jew biex ma ngħidx tlifnija, kienet ittapnet. Imma dan iż-żmien li qegħdin ngħixu fih, dan iż-żmien ta' epidemija, din il-ħaġa qiegħda toħroġ mill-ġdid tleq u tagħti d-dawl. Araw kemm persuni qegħdin fuq il-front jgħinu lil xulxin biex iħarsu din l-epidemija. Araw l-istituzzjonijiet tagħna kif kollha qegħdin jaħdmu ban wieħed minn fuq net sa żgħir net. Għax x'inhu l-importanti? L-importanti huwa li nkunu maqudin. Ħaġa waħda. Li mhux wieħed irid ikun fuq l-ieħor, imma li wieħed jaqdi lill-ieħor.
U għalhekk ejjew nilqgħuh dan l-invit li l-mulej qiegħed jagħmlilna. Ejjew nilqgħu l-istedina tiegħu biex inkomplu b'ferħ u b'fiduċja mhux biża' imma b'sens ġenwin ta' imħabba. Naqdu lil xulxin, inservu lil xulxin. U għalhekk fil-waqt li nirringrazzjawh ejjew ukoll matul din il-ġurnata niftakru fil-kelmiet li jedna tas-salm. It-tieba tal-mulej irrid dejjem ingħanni. Ejjew inżommu f'qalbna it-tieba li l-mulej jagħmel magħna anke personalment, ejjew inżommu ħajja l-memorja tal-mulej ta' kif jenna biex imbagħad aħna ikollna l-qawwa li ngħinu lil xulxin. Amen. Inresqu it-talbiet tagħna il-mulej Alla li huwa għani fil-ħniena, li huwa mimli tieba lejna. U għalhekk nitolbuh għall-Knisja biex il-Knisja bħal Ġesu Kristu tkompli żżomm marbut ma' qadda il-fardal tal-qadi biex taqdi u sservi lil kull bniedem. Nitolbu ismana, nitolbuk mulej. Nitolbu għall-istituzzjonijiet kollha tagħna, governattivi u anke dawk li mhumiex. Nixtieqek nitolbu għal dawk il-persuni li qegħdin jaħdmu kontinwament biex iservu, biex jaqdu. Għamel li aħna nkunu wkoll rikonoxxenti għal dak kollu li nirċievu u nwieġbu b'imħabba. Nitolbu. Nixtieqek illum niftakru partikolarment fid-djar tal-anzjani. Kemm dawk djar li qegħdin numru ta' anzjani miġburin flimkien, kif ukoll f'ħafna djar fil-gżejjer tagħna fejn fihom hemm anzjani, forsi anke anzjani weħidhom. Kejjew nitolbu biex huma wkoll iħossu il-preżenza ta' Ġesu u jsibu min jurihom l-imħabba, min jaqdihom. Nitolbu. Nitolbu għal dawk li qegħdin fid-dalma minħabba forsi xi mard, minħabba xi problemi. Ejjew nitolbu biex il-mulej ikun id-dawl tagħhom, biex fil-kelma tiegħu jsibu it-tama, il-faraġ u l-mulej jipprovdilhom persuni li jgħinhom joħorġu minn din id-dalma. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ummok Marija, kompli mulej bl-interċessjoni ta' din l-om tal-ħniena, uri l-ħniena tiegħek u l-barka tiegħek fuq il-poplu tagħna kollu. Għamel li kull familja tħoss tassew l-imħabba tal-om. Nitolbu. Fiskiet ejjew inresqu it-talbiet tagħna. It-tieba tiegħek dejjem magħna. Aħna nemmnu mulej li inti tilqa' dawn it-talbiet tagħna għax inti missier li tħobb il-luliet, missier li titfa' ħarsa ta' imħabba fuq kull wieħed u waħda minna. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Sama
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox, jilqa' l-mulej minn idej is-sagrifiċċju għat-tifħir glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Jitlaq quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna minn ħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagrament tal-ħniena tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Nizzuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħa kbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U eret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna il-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena mal-qawwiet tas-sema u s-setat tal-anġli jinsġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla ħeda itennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Għaddejs tas-sew int mulej, int il-għajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għaliex ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-qaddejjak tiegħek, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox
flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Sejrin nitolbu t-talba li għallimna il-mulej Ġesu. Sejrin induru lejn il-missieru għan nitolbuħ nejdulu għatina l-ħobżna ta' kull-jum. Għammek tider it-tiba tal-mulej. Imma fl-istess ħin biex aħna wkoll narfu nofru il-ħobżna ta' kull-jum lil xulxin bil-qadi bis-servizz tagħna. U għalhekk flimkien nistqarru u ngħidu: Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbukum lej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Kristu għamil mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Kristu għamil mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Lil-Kristu tal-ħdejja, jissid wis-sultan, bebi fuq il-mem, għawietu setan, nannu għalenija, glorja u forija. Kristu għammil mew, Kristu jsaltan ħaj, Alleluja. Ek fisimkom li qegħdin issegwina minn djarkom ħanagħmel din it-qarbina tax-xewqa li jew nagħmluha flimkien. Il-mulej jara dak li hemm fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok
għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, Inti ġeddidna għal ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina il-frott tal-misteru tal-Għid u imla l-ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu Siedna. Qabel intemmu hekk induru lejn Omna Marija u ngħidu dawk it-tliet Ava Marijiet li hija stess talbitna ngħidu minn dan is-santwarju b'tifkira ta' kemm il-ġisem tagħha dam fil-qabar qabel ma ġie molli fil-glorja tas-sema. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Inkomplu ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla.